L-irkupru mill-pandemija fil-settur turistiku komplaj u għeb saħtu, fil-fat min jannar din is-sena kienu ġow iżjed minn 2 miljon turist. Dan ħareċ minn ċifri tal-Ufficio Nazjonali tal-Istatistika l-NSO li minnom jirriżulta li iżjed minn 43.000 turist minn dawn iż żewġ miljoni ġow bil-vapuri. Dawni ċifri ta' bejja nar u għattubru ta' din is sena u il-numru ta' turisti li kren fl-istas periodu kem fl-2020 kif kol fl 2021 fl il 10 xur ta' din is sena dawk li ċof pajisna tala kienu joddu għal aktar minn miljon u waqt li dawk li ġew malta fuq kienu aktar minn 115'000, u hmistax F'dawni ċifri tal-ennessu ħareċ l-akbar swiqa t-turizmu paizna, f'dan il-perjodu msemmi kienu ir renju Unit, l-Italja u Franza. Miċifri tal-Nesso rizultaw koll li fl-ewwel għaxar xhur tas-sena kważi miljunu nofs turist ġew f'pajjiżna għall-ewwel darba. Ħareġ ukoll li sa Ottubru din is-sena il medja tal jeli li qattaw it-turisti f'pajjiżna kien ta' ftit iżjed minn seba' jeli Barra minn hekk fl-ewwel għaxar ta' din is-sena in-nefqa totali tat-turisti f'Malta kienet ta' madwar biljun u miljun اللي تعب السوق النفقه إن لكن انفلو ولا شرطه سنتي تقابل الجفير ل2020 ول2021